Żewġ irġiel ġew immultati 15,000 euro kull wieħed wara li nstabu ħatja li sparaw lob tan-nar illegalment falqa fix-Xewkija Għawdex. Kollox kienu 7 persuni li tresqu fil-qorti brabta ma' dan il-każ: Edgar Ellul, Edmond Camilleri, Stephen Borch, Elton Kawki, Anthony Caruana, Charles Caruana u Trevor Vella. Huma kienu mixlija li fil-21 ta' Ġunju tal-2018 fil-11 ta' filgħaxija ħarqu stoppini ta' diametru akbar minn ċentimetru u li b'nuqqas ta' ħsieb weġġew raġel b'mod gravi. Il-qorti nnotat li minkejja li Ellul kellu liċenzja tal-lob tan-nar ma ġiex ippruvat li kien hu li provda l-lob tan-nar għaliex dak il-ħin hu ma kienx fuq il-post. Il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek qalet li l-provi wrew li kienu biss Borch u Camilleri li kienu qed jaħarqu n-nar. Fir-rigward tal-akkuża li weġġew gravi lil raġel hija qalet li miċ-ċertifikat li ħarġu tobba irriżulta li l-vittma ġara biss ġrieħ ħfief. Il-Maġistrat ikkundannat il-fatt li minkejja li kellha ċ-ċertifikat tat-tabib f'idejha, il-pulizija kienet ibbażat ruħha biss fuq it-talba tal-vittma. Kien għalhekk li waqt li liberat lil Ellul, Kawki, Vella u lil akkużati Caruana minn kull ħtija, il-qorti sabet lil Borch u Camilleri ħatja tal-ewwel akkuża u multathom 15,000 euro kull wieħed. Claudio Mallija 40 sena li joqgħod il-Belt inżamm arrestat wara l ġie akkużat li seraq minn magni tal-flus f'żewġ pompi tal-petrol. Il-prosekuzzjoni spjegat li l-akkużat seraq minn pompa tal-petrol fi triq Valletta f'Ħalluqa bejn id-9 u l-14 ta' Frar u minn pompa oħra fi triq Ħalluqa f'Ħallqormi bejn is-16 u 17 ta' Marzu. Mallija ġie mixli wkoll li fiż-żewġ ċirkustanzi wettaq 250 euro fi ħsarat. Il-qorti xlit lil Mallija wkoll li fis-16 ta' Mejju instabitlu droga kokaina u eroina. L-ispettur spjega li l-imputat inqabad wara li l-pulizija nnotat karozza suspettuża u waqfitha. Mallija nqabad bi 15-il gramma f'60 pakkett kif ukoll b'1200 euro fi flus kontanti. Id-difiża qalet li l-akkużat ikkopera ħafna mal-pulizija, qalet li għandu vizzju tal-eroina u l-kokaina u li għandu bżonn l-għajnuna. B'hekk qalet li l-imputat għandu bżonn il-libertà b'kundizzjoni biex ikun jista' jfieq. Il-Maġistrat Marsen Farrugia madankollu qalet li l-imputat ma joffrix serħan tal-moħħ li mhux se jkommetti reat ieħor. Għaldaqstant ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest u ordnat ordni ta' supervizjoni u jinżamm taħt probation. Leslie Farrugia ta' 30 sena nżamm arrestat wara li ġie mixli li prova jisraq żewġ karozzi. Farrugia wieġeb mhux ħati għall-akkużi li prova jisraq karozza minn Futilajn u oħra minn Taxbix u li hu riċediv. Id-difiża mmexxija mill-avukat tal-għajnuna legali talbet għall-ħelsien mill-arrest, madankollu din it-talba sabet l-oġġezzjoni tal-prosekuzzjoni għaliex qalet li l-imputat mhux kredibbli u għandu problema ta' droga. Il-prosekuzzjoni qalet li barra l-ħabs l-imputat mhux se jindirizza il-problema ta' droga. Min-naħa tagħha l-Maġistrat Marsen Farrugia ċaħdet it-talba għal ħelsien mill-arrest.